il-Partit Nazzjonalista jrid jindirizza politika ġdida biex aħna verament nissaħħu kollha flimkien. Dan kien il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ingħataw id-dettalji ta' 12 pilastru ta' viżjoni soċjo-ekonomika għas-snin illi ġejjin. Frott riżultat ta' dialogu konsistenti il-partit li id-deputati tal-partit, il-mexxejja tal-partit qegħdin jagħmlu regolarment bħala parti mill-missjoni politika tagħhom. Fl-aħħar mill-aħħar il-politika hija frott dak li tisma'. Il-dialogu rridu nipprattikawh, mbagħad dak li jirriżulta mid-dialogu jridu nwettquh f'politika sħiħa. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco spjega x'inhuma dawn il-pilastri li jibdew b'dak relatat mal-ambjent kulturali, naturali u dak personali. It-tieni pilastru u dwar il-kwalità tal-ħajja li bija għandu jitkejjel is-suċċess ekonomiku tal-pajjiż mhux kemm naqilgħu flus imma kemm qed ngħixu l-ħajja tagħna permezz ta' dak li naqilgħu. It-tielet iż-żgħażagħ li għandhom ikunu l-qofol tal-viżjoni tal-pajjiż u fil-qofol ta' tmexxija u li jkunu parteċipi f'kull livell tal-avvanz tas-soċjetà Maltija. Ir-raba pilastru jitkellem dwar it-talent uman li jibqa' l-bażi tal-futur ekonomiku ta' pajjiżna l-iktar riżors li jrendilna suċċess għax m'għandniex riżorsi naturali. Mario De Marco stqar li dan jasal bl-għajnuna tas-sistema edukattiva tagħna li tlesti l-tfal għas-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna u fakkar li l-Partit Nazzjonalista kien il-partit fil-gvern li wettaq il-wedda politika ta' skola fis-sena fetaħ l-Università għal kulħadd u wellet l-MCAST. Il-ħames pilastru jiffoka fuq l-investiment u l-ħolqien ta' setturi ġodda li jrendu pagi tajbin. Is-sitt pilastru, ir-rispett li għamilna Maltin. Is-seba' pilastru, bżonn li jkollna patt soċjali ġdid fejn jiġi introdott kunċett ġdid ta' żieda fl-għoli tal-ħajja. It-tmien pilastru, żvilupp soċjali fejn jitkejjel il-progress ekonomiku b'kemm ikun qed javvanza l-pajjiż. Id-disa' pilastru, in-nisa li għadhom ibatu minn diskriminazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista jrid li din id-diskriminazzjoni tispiċċa darba l dejjem biex kulħadd jilħaq il-potenzjal tiegħu. L-10 pilastru jitkellem dwar Għawdex, pjan strateġiku mibni fuq 10 snin. L-11 il-pilastru dak relatat mal-kampanja u l-agrikoltura fil-waqt li 12 il-pilastru iħares li jkollna pajjiż sikur. Min-naħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ekonomija Claudio Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista permezz tad-diskors tal-kap tal-Partit Bernard Grech resaq viżjoni soċjo-ekonomika għal pajjiżna li fiha rajna fejn irridu nieħdu l dan il-pajjiż. Il-politika li bija il-Partit Nazzjonalista ser jibni il-ħidma tiegħu fix-xhur u fis-snin li ġejjin. Dan il-pajjiż għandu bżonn viżjoni soċjo-ekonomika sabiex ma jibqax ikollna ekonomija li titlaq għal rasa mingħajr ma tħares lejn l-impatti soċjali. Claudio Grech appella lill-Gvern biex ma jibqax jinnegozja mas-saħħa pubblika bl-argumenti li kollox jinsab taħt kontroll u saħaq li anke n-nies fl-industrija tal-ekonomija qed iħossu l-prijorità f'dan l-istadju ilu noħorġu minn din il-kriżi medika u nistgħu biss nagħmlu hekk jekk jittieħdu aktar miżuri stretti flimkien ma' għajnuna lill-intrapriżi li jitlaqtu minn dawn il-miżuri biex ikunu jistgħu jippjanaw għal wara l-pandemija.